Merħba kbira miż-żgħażagħ lil Nas Daily fil-Belt Valletta fl-attività Oh My Malta, organizzata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Kull min attenda għal din l-attività mhux biss kellu l-opportunità li jiltaqa' ma' Nas Daily Live u jieħu sehem mod attiv fil-filmati li ħejja dwar Malta, imma seta' jgawdi wkoll minn spettaklu sħiħ ta' divertiment offrut. Tkellimna ma' wħud miż-żgħażagħ preżenti għal din l-attività li bajnejhom jixelu esprimew is-sodisfazzjon illi kellhom ix-xorti li jiltaqgħu ma' dan il-vlogger li jaspira lil miljuni madwar id-dinja. Fan kbira tiegħu, il-kontent tiegħu vera tajjeb u jispirani ħafna. L-istess ħaġa naħseb huwa inspiration kbira għalina għax mhux biss imur kull imkien u jtina eżempju kif għandna nkunu pożittiv u nibqgħu tajbin għal nfusna. Vera namira x-xogħol tiegħu u nħossu bħala role model ta' kulħadd. Oh my Malta! Ferħana ħafna x'dimru biex ħaġa siba ta' kuljum. Meta niżel Malta kont ferħana xi nisebbi ħafna bħala. Imma llum mill-ewwel darba li tabawha tħajkolli niġi xi ħaġa kbira għalija. Mawa News, Nas Daily iddeskriva l-esperjenza tiegħu f'Malta bħala waħda pożittiva, dan hekk kif huwa ħassu milqu ħafna daqs li kieku qiegħed f'pajjiżu. I'm not in Malta, I'm home. No, I'm not being cheesy. I really feel welcome. L-avveniment Oh My Malta kien immirat sabiex iservi ta' frażi li tidentifika kif ukoll li taqgħat lil Maltin mal-barranin. L-anewlini wara din l-attività kien illi Nas Daily jaqqat 1% tal-popolazzjoni Maltija fi Pjazza Tritoni u flimkien jiċċelebraw l-għaqda permezz tal-frażi rinomata Oh